ġiet estiża l-iskema Sensibility li permezz tagħha familji ta' tfal b'kundizzjonijiet sensorjali se jgawdu minn għotja ta' 6,000 euro biex ikollhom kamra sensorjali f'darhom. Din l-iskema se titwessa biex tkopri kundizzjonijiet oħra apparti mill-awtiżmu kif kienet meta ħarġet l-ewwel darba fl-2020. Issa anke familji persuni li għandhom l-ADHD jew is-sindromu ta' Down fost l-oħrajn se jkunu eleġibbli biex igawdu mill-istess skema. Bekk it-terapija tkun tista' tibqa' tingħata b'mod kontinwu fil-kumdità tad-dar bilan li tkompli tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-individwu. Apparti minn hekk il-limiti massimi tal-assi u ta' dħul tal-familji tneħħu biex bekk kull familja hija eleġibbli li tibbenefika minn din l-iskema irrispettivament mill-qagħda finanzjarja tagħha. Il-Gvern mistenni li fejn ikun hemm il-ħtieġa jagħti wkoll sa 25% tad-depożitu sabiex jinxtara it-tagħmir biex jintuża f'dawn il-kmamar sensorjali. Din it-tħabbira saret f'inqas minn 100 jum ta' Gvern ġdid Laburista. Il-kontinwazzjoni ta' din l-iskema kienet wegħda fil-manifest elettorali li llum qed iservi bħala il-programm tal-Gvern. Sa issa kienu ma' 30 familja li gawdhom minn din l-iskema fil-verżjoni l-antika tagħha kif spjeganna il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej. Matul daw l-aħħar sentej kellna 30 familja illi b'xi mod jew ibbenefikaw. Hemm minnhom li għadhom li diġà ibbenefikaw hemm oħrajn li qegħdin f'fażijiet differenti. Propju llum li qed nagħmlu huwa sentej wara naraw li l-ebda skema li toħroġ l-awtorità ma hija statika. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli referit għal fatt li bit-tibdil fl-iskema it-tagħmir li jinxtara ma jkunx marbut ma' residenza partikolari. Għaliex nifhmu illi familja illi tkun qed tinvesti fil-kamra sensorjali jekk ħadd tmur tgħix f'dar oħra, dan l-investiment se tkun qed tieħdu fil-proprjetà l-ġdida tagħha wkoll. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdès stqar li din l-iskema se tagħmel differenza b'mod tanġibbli fil-ħajja ta' dawk li se jgawdu minnha. Nemmnu wkoll li dan huwa investiment tajjeb fost il-familji tagħna, investiment li ser ikompli kattar il-ġid. U bekk l-iskema Sensibility ħatejn aktar familji li jista' tiwessaw l-ispettru.